Min statistika reali miġbura ta' kuljum il-kumpanija mmelita u mifruxa fuq l-aħħar 3 xhur tas-sena li għaddiet joħroġ li One u l-aktar stazzjon televiżiv privat segwit f'pajjiżna. Din l-istatistika reali miġbura bejn Ottubru u Diċembru li għaddew tirrifletti kemm id-djar ikunu qegħdin isegwu verament it-televiżjoni f'kull ħin tal-ġurnata. Għal dawn it-3 xhur 43.85% għażlu lil One fost l-istazzjonijiet privati f'pajjiżna, b'4.59% jażlu lil Net TV, 8.71% jażlu Smash TV, filwaqt li 6.75% jażlu F-Living u 6.64% Shake TV. Dan il-perjodu jirrifletti l-iskeda tal-ħarifa ta' One li bosta segwaċi jkunu qed jistennew wara xhur ta' sajf. Lura f'Ottubru li għadda One vara skeda impenjattiva għal gosti ta' kulħadd bi programmi varjati ta' kuljum, oħrajn ta' ġrajiet kurrenti, diskussjoni, sportivi u drama. Skont din l-istatistika reali għal maġġoranza tal-ħinijiet matul il-ġurnata mit-tnejn sal-ħadd One ikun fuq quddiem Net bl-ogħla udjenzi nkisbu fil-ħin li xandar il-bulettin ta' One News fis-7:30 ta' filgħaxija. Bħala medja din l-istatistika reali turi li One News jgħaddi lil Net News fil-ħin li ż-żewġ bulettini tal-aħbarijiet jixxandru fl-istess ħin fuq l-istazzjonijiet rispettivi. Dan ir-riżultat juri l-impenn tal-istazzjon One li jibqa' dejjem iwassal programmi, produzzjonijiet u xandiriet għall-udjenzi tiegħu u għal dawk li jażlu li jsegwuh. F'kumment ma' One News, chairperson tal-istazzjon Ruth Mikallef laqet din l-istatistika b'mod pożittiv filwaqt li ringrazzjat lil ħaddiema, lil produtturi u lil dawk kollha li rreklamaw mal-istazzjon biex dan jibqa' fuq quddiem Net fejn jidħol xandir privat f'pajjiżna. Dan huwa survey tajjeb ħafna huwa pożittiv għall-istazzjon tagħna li jindika b'mod ċar illi fit-3 xhur indikati Ottubru, Novembru u Diċembru tas-sena l-oħra il-produzzjonijiet kif ukoll l-aħbarijiet ta' One ġibdu lejhom l-ogħla segwaċi minn fost l-istazzjonijiet indipendenti f'pajjiżna. Da jkompli jimlina b'kuraġġ u iktar ħeġġa ta' aktar ħidma li niġbdu lejna produzzjonijiet aktar b'saħħithom. Minn hawnhekk nixtieq nirringrazzja l-ħaddiema tagħna u l-producers li jagħtu sehemhom biex dal-istazzjon jibqa' fuq quddiem.